Bħalissa l-Kunsill Malti għall-Arti qed jipprepara għal festivals tas-sajf. Blana Fest Malta World Music Festival jiftaħ l-istaġun. Għana mużika Maltija, mużika medjevali Franċiża, mużika eklektika mill-Estonja u arranġamenti mid-deżert tas-Sahara. Kollha imħalta ma' mużika kontemporanja. Tu leggenda che la città innova se parliamo a fondare la paro per non è più che le va che la peccia che accapare che tu le abitanga quelle mai destimula. Serfentes se jkun l-ewwel grupp barrani li jieħu sem fl-ewwel jum tal-festival nhar il-ġimgħa 10 ta' Ġunju. L-istil tagħhom marbut mal-qawmien tal-mużika u tradizzjoni ta' troubadours li kienu poeti mużiċisti jivvjaġġaw minn post għal ieħor fi Franza. L-Estonja se jkun l-ewwel pajjiż Baltiku rappreżentat fl-Blana Fest, grazzi għal Threat Attack li jispiraw ruħhom mill-arkivju ta' mużika antika irrekordjata kif ukoll minn tik kontemporanja. Takas narva naista võtta, mul on ääni noorekene, reesa piime koorekene, tempe omaisuudessa ja yli hummani veikko saja. Ezza u trio mill-Afrika ta' fuq li se jkun qed jala il-programm tal-ħadd. Il-grupp ispirat minn tip ta' mużika nomada tad-deżert tas-Sahara magħrufa bħala Tuareg joffri mużika li tmur lil minn tik tradizzjonali u jħalata ma' rock modern u blues, mużika pols Afrikan u ritmi ta' trance u groove. Blana Fest Malta World Music Festival ser inkunu wkoll nistgħu nisimgħu il-gruppi Maltin tant popolari Kuxin, Kazinska u Mistura. Min ċert li l-ħajja ħolma huwa trid iqum min jaħseb li din logħba li ma jafx kemm ser iddum min jaħlef dan programm ta' intratteniment min jgħid mexxin fuq ħabel nistgħu naħħaw kull mument. Min jgħid il-ħajja kċina u trid tilbes il-fardal min għad jerġa' jitwielet u se jsir xi annimal min jaħlef lir-ruħ kollox u l-ġisem imperfett min ċert li għax onest se jibqa' jkun dejjem protett. U ma tonqos xlana fil-forom farji tagħha. Il-mara dejjem tkerkilli personali li tattakka
it-tfal jaqbżu jajtu u nħossu moħħisa jixpakkaw. Il-ħosni sejjer nitġennen din il-ħajja lejlu nar. Għandi issa ġejja l-festa u rridek tbajjad lid-dar. Ikel, sfin, mużika, sezzjoni għat-tfal, suq artiġjanali. Għana Fest Malta World Music Festival bejn il-ġimgħa 10 u ħadd 12 ta' Ġunju fil-ġonna tal-Arkotti il-Furjana mis-6:30 ta' filgħaxija il-qudiem. Għal aktar informazzjoni sur maltaworldmusicfestival.org.